Is-sena mill-ftuħ taċ-ċentru Buisness First, madwar 32,000 klijent nqdew minn dan iċ-ċentru fl-Imrieħel. Buisness First iservi ta' one-stop shop għall-intrapriżi fejn in-negozjant jista' jmur f'dan iċ-ċentru jinqeda fuq ħafna servizzi governattivi minn taħt saqaf wieħed. Fil-fatt f'Buisness First hemm rappreżentanti minn għatta entitajiet u aġenziji, fosthom Malta Enterprise, id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali, id-Dipartiment tal-VAT, l-Awtorità tat-Turiżmu u Jobs Plus. Matul din is-sena 15,000 persuna marru l-uffiċini ta' Buisness First biex jistaqsu għal għajnuna u 400 intraprenditori nataw taħriġ. Fil-waqt li Buisness First irċieva u wieġeb aktar minn 17,000 telefonata u madwar 3,600 email. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Marja Kutajjar qal li huwa sodisfatt bis-servizz li qed joffri Buisness First. Żied li bil-fatti rajna kif Buisness First offra servizz eċċellenti lill-pubbliku fil-waqt li żied l-effiċjenza. U tkellem dwar il-ħidma li qiegħda ssir sabiex is-servizz pubbliku jkun aktar effiċjenti u ta' eċċellenza. Is-Segretarju Permanenti Marja Kutajjar qal li qegħdin jiġu investiti 40 miljun euro biex tissaħħaħ is-sistema teknoloġika tas-settur pubbliku. Investiment li għandu jwassal għal viżjoni ġdida li l-pubbliku jagħti informazzjoni darba lill-Gvern. Fis-sens li inti tagħti informazzjoni darba lill-Gvern, insejħula l-one only principle. Li inti tagħti informazzjoni darba u di tiġri miegħek f'kull ħaġa li tapplika, f'kull ħaġa li tagħmel, li kemm iddaħħal l-ID, l-ID tiegħek jew in-numru tal-identity card u di jinżel l-informazzjoni kollha meħtieġa bil-Malti jekk inti se tibda l-indirizz m'għandekx għalfejn toqgħod titterraq id-dipartimenti kollha u tiġri l-emmolaw. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija, Negozji u Intrapriżi żgħar Chris Cardona qal li apparti Buisness First kien hemm ukoll is-simplifikazzjoni tal-proċess għat-twaqqif ta' negozju ġdid ta' self-employed li daħlet fis-seħħ 6 xhur ilu. Fil-fatt kull min interessat li jiftaħ negozju issa għandu applikazzjoni waħda biss jimla u jista' jimliha online. Dan meta qabel kienu jkollu jmur fatt ta' dipartimenti biex jimla ħafna formoli. B'din is-simplifikazzjoni twaqqif ta' negozju ġdid f'Malta jista' jsir f'inqas minn 3 ijiem. Din hija xi ħaġa li olliet il-kompetittività dinjija ta' Malta, anke fl-istatistika li tiġbor il-World Business Forum ġrejna 10 postijiet f'dawn l-aħħar snin u tlajna fil-kompetittività tagħna għal 36 pajjiż u tfisser ukoll illi in-negozjant illum għandu moħħu aktar mistrieħ illi jekk ikollu kunċett li jixtieq jikkummerċjalizza, jkun jista' jikkummerċjalizzah fi ftit ħin. Dan kollu jgħin sabiex aktar negozji jiftħu n-negozju tagħhom f'pajjiżna fejn joffri proċess simplifikat u għandu ekonomija b'saħħitha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.